Illum Birzeg Buġa Aquatic Sports Club qiegħda tagħmel attentati li tikser rekord ġdid permezz ta' maratona tal-hawn li seddum 27 sija propju bdiet dalgħodu għal ħabta tad-9 ta' filgħodu u mistennija tibqa' sejra sa nofsinhar ta' għada il-ħadd. Hawnhekk hawn ħafna wiema matul il-jum anke saru diversi lob tal-water polo bilan li jinġabru donazzjonijiet għal Caritas Malta. Dwar din il-maratona One News kellem ma' Jason Bonnici, President ta' Klabb tal-Water Polo ta' Birzeg Buġa, fejn spjeganna lan wara din l-inizjattiva. Mela, is-sena l-oħra għamilna r-rekord ta' 24 sija, dis-sena ħanipprovaw niksru r-rekord nġibu 27 sija. Is-sena l-oħra ġbarna 10,000 euro u nixtiequ mhux niksru r-rekord tal-hawn, imma nixtiequ niksru r-rekord ukoll tal-ġabra li ġbarna s-sena l-oħra, naqbżu l-10,000 euro. L-għan tagħna huwa li naqbżu l-10,000 euro għal minu fil-bżonn. Intant matul il-jum din l-attività ospitat ukoll numru tal-lobbiet tal-water polo fosthom dawk tal-kategorija Under 16 u Under 12. Aktar tard intlabet ukoll logħba oħra bejn it-timijiet tas-seniors ta' Birzeg Buġa, il-Belt Valletta u Sliema. One News ħal kummenti diversi għawwiema li kienu preżenti. Birzeg Buġa tawni da ċans li nista' nipparteċipa f'di l-okkażjoni. Ingburi ħafna li għad parti minna di għax qed jalmuna valur importanti ħafna fil-ħajja li għandna bżonn ngħinu minnu inqas minna. Allura ferħan ħafna li parti minn di l-okkażjoni u nippruva nagħti li nista'. Ser ħafna il-fatt li qed nagħmlu dan kollu għal karità u għal nies fil-bżonn vera nieħu pjaċir. Iktar taf li tkun okkażjoni tqila ma taf li tagħmel għal karità tieħu pjaċir tagħmelha. Aktar kmieni u nofsinhar naqdu inizjattiva l-għawwiema professjonali Nila Ġus, Fabio Spiteri u Gail Rizzo. Il-maratona se tkompli għaddejja matul il-lejl u mistennija tintemm f'nofsinhar tal-ħadd. Sanettant dawk li jixtiequ jagħtu d-donazzjoni tagħhom bris il-Caritas jistgħu jagħmlu dan permezz tas-SMS fuq 5061-1105 għal donazzjoni ta' €4.66 jew 5061-9296 għal donazzjoni ta' €11.65.